Il-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja ddeċidiet kontra r-rikors li sar mill-linja tal-ajru low cost Ryanair dwar għajnuna finanzjarja li ngħatat lil xi linji nazzjonali minn gvernijiet Ewropej minħabba l-effett tal-Covid. L-avukati ta' Ryanair ikkontestaw l-għajnuniet li diversi pajjiżi taw lill-linji tal-ajru u saħqu li dawn l-għajnuniet imorru kontra regoli Ewropej li jprojbixxu sussidji mill-Istat. Fil-mira tal-kawża ta' Ryanair kien hemm il-Finlandja li ffinanzjat il-linja tal-ajru nazzjonali Finnair, kien hemm anki l-Iżvezja u Danimarka li awtorizzaw sussidju għall-linja tal-ajru Skandinava SAS. Linji tal-ajru oħrajn li rċevew għajnuna mill-gvernijiet nazzjonali jinkludu l-Air France, Lufthansa, Alitalia u TAP minn Franza, il-Ġermanja, l-Italja u l-Portugal rispettivament. Iżda l-Qorti Ewropea ma qablitx mal-argumenti preżentat minn Ryanair. Fil-waqt li hu minnu li f'ċirkostanzi ordinarji sussidji mill-Istat huma projbiti għaliex joħolqu vantaġġ u kompetizzjoni inġusta, il-Qorti għamlet referenza għal qafas temporanju maħruġ mill-Kummissjoni Ewropea għal miżuri ta' għajnuna mill-Istat bħala sosten minħabba l-pandemija. Il-Qorti ddikjarat li l-għajnuna li ngħatat il-linja tal-ajru Finnair mill-Istat inkompatibbli mar-regoli tas-suq intern Ewropew għaliex tikkwalifika bħala neċessarja, xierqa u proporzjonata sabiex ikun rimedjat disturb serju fuq l-ekonomija nazzjonali tal-Istat membru. Sarattant fi stqarrija Ryanair ħabbret li se tappella minn din id-deċiżjoni li ddeskriviet bħala waħda li tefet is-suq tal-avjazzjoni lura bi 30 sena. Ryanair qal li se tappella d-deċiżjoni u tfittex li jkunu rtirati sussidji fl-interess tal-konsumaturi u kompetizzjoni ġusta. Il-pandemija għamlet ħerba mis-suq tal-avjazzjoni bil-linji tal-ajru Ewropej jirreġistraw telf ta' 22 biljun euro matul l-2020, fil-waqt li ajruporti Ewropej tilfu aktar minn 33 biljun euro fit-dħul.